Vista li Ġesu sagramentat. Kemm nixtieq li ninvistak u Ġesu sagramentat. F'kull altar fejn tinsab waħdek, minn kulħadd abbandonat. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kemm nixtieq illi jiqlub kelli, ta' kemm huma lejk ingrati, u ta' dawk li ma jarfukx, biex tant qlub lilek kont nagħti. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imma għaliex qalb waħda tajtni, kollha lilek jien nagħtiha, bħala vittma tal-imħabba, tant għalihom kemm għalija. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mill-imqaddes tabernaklu u Ġesu qatla tinsini, fidi u tama kattar fija u bin-nar ta' mħabba mlini. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. U Ġesu, fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xerret int il-barka tiegħek, b'mod li tibqa' dejjem miegħi. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.